u li ħajkun qiegħed jiġi ġanni tista' tmur hemmhekk inti Sander ħajollilek asafar differenti, Mojra inti tista' salvhom l-asafar. Billi tirrispondi tajjeb. Tajjeb ġifri ejja ħan salvaw kemm jista' jkun asafar, ġanni inti ma' waħda ħażina. Tija, nifħu l-istħaġu. Intella l-ewwel asfur? Intella l-ewwel asfur? Nista' nispara mill-ewwel. Mhux dak l-ewwel asfur. Sorry, wrong number. Imqarti tibra wara xulxin tajjeb. L-ewwel asfur? Awu? U dak x'inhu dak l-asfur? Ajkla. Ajkla, issa. X'ngħidula? Ajkla marida bl-Ingliż. Ajkla marida bl-Ingliż. Issa ġanni immira? Ajkla marida. Issa? Tnejn, wieħed ħarajdlek jien il-Eagle. Dajba. Tija. Zom, kif til-load jada? Ġa, tiġbidha minn wara, ġa, minn wara. Jekk ma jolqotx, ma jolqotx. Odem. Ma jolqotx. Bum! Da, nizzililek. Il-lajkla tilnija. Lajkla l-esta, mela, di li mis sejja. Għala ġeja. Li mis, dak xesfuru, dik taf. Di tellerita di. Dik tellerita, Rozjen, il-membru parlamentari, ok. It-tirnu istasija, jek ikun hemm serdu fuq gallinar u jbit li ma naħa ta' qalba jdek u xelluk jolemin. Serdu qed ibit fuq il-ponta ta' gallinar li qiegħed hekk fejn tmur fuq il-lemin fuq xelluk, 3, 2, Tafix. wieħed serdu ma jbit xi raġel il-mara tiġi ġabiż tbit. Ġanni tajjax. Ma serdu. Le, ma laqgħat tifrittex. Salvata! L-asfur li jmiss. Dak x'inhu? Dak pulċinel. Naf, imma x'asfuru. Le, l-asfur pulċinel. Right, okay. Liema asfur jagħmel l-squats. Ġanni pimmira. Asfur wieħed li jagħmel l-squats. 3, 2 il-kokka. Odem. Ġa. Ġan dik ħabbalita. Salvaħu għol? Bis-saħħa ħarġet. All right, li jmiss. Għandu firmla blu. Mela, mela, dinna dak xejn. Dal-axħar asfur, by the way. Mela, dak x'asfuru? Dak x'asfuru? Da? Dal-farruċ jgħidulu. Eżisti, asfur. Jeżisti, vera farruċ. Mojra li ma' u l-asfur favorit ta' Joseph Ketkuti. Faċli, faċli. Il-Peter Ross. Le, Mojr, il-violin li huwa asfur u koll. Kem tal-limna, asanti, Odem. Dajek notu jibki, le? Orrej. Il-ħanina, ġan, għandek ċansi għol. Tista' toqgħod Sander jekk trid ġan. Xejn, spiċċaw Odem. Għalijom! Mela, tajjeb li ngħidu li tal-limna, dawk kienu verament ġani għadejna, kollha ismijiet ta' safar vera tuhom ċefċifa. Vera, hemm, askonna fil-pulċinel, il-tellerito ma'